Lejjina nemmen li l-kapitalizmu huwa daylight robbery fil-veru sens tal-kelma, ma naqbilx mas-sistema. Sistema fejn inti tħaddem in-nies, ittihom iċ-ċiċri u minn fuqhom tagħmel ħafna flus. Jien li nemmen huwa li għandu jkun hawn sistema ta' kooperattivi. Iva ħantik eżempju xi qed nipprova ngħid. Ġifieri prattika di li se ngħidlek. Eżatt, Mbagħad sparali. Sparaw Li inti kollok, ġvidi jeżistu għaw Malta wkoll ftit, u tanċitu. Mela, inti għandek grupp ta' nies li jiffurmaw kooperativa. Tajjeb? Imbagħad kulħadd għandu paga ta' dak li jagħmel jew tagħmel. Il-CEO, tajt ma xaħat ta' unek CEO, għandu paga tajba CEO, il-skrivan għandu paga da, il-fattiga għandu paga, kulħadd għandu pagi skont ix-xogħol. Imma fl-aħħar tas-sena, il-qlieħ jinqasam bejn kulħadd. Dak huwa l-antitezi tal-kapitalizmu, mhux il-qlieħ imur għand mela sewwa, meta jkun hemm il-qlieħ jieħdu l-kapitalist, u meta ma jkunx hemm ikeċċik. How about that? Mela. Nistaw iġeb? Mela, jaħseb li dak xorta kapitalizmu, fis-sens ma' kapitalizmu li qed nagħmluh bejnietna. U mhux kapitalizmu ta' sorry. Għax inti xorta qed taqbad il-kapital. Il-kapitalizmu. Li qed naqblu. M'hemmx is-CEO u m'hemmx il-fattiga, kollha jieħdu l-istess liħ. L-iktar kooperattiv li joġbuni, jiena hemm kooperattivi li joġbuni, jiena għalhekk jogħġobni suq ħieles, għalfejn is-suq ħieles jippermettilek. Trid jiena u nagħmlu kooperativa, nagħmlu kooperativa, buli. Trid jiena u nagħmlu kumpanija, nagħmlu kumpanija, buli. Trid mur taħdem għall-kumpanija, mur taħdem għall-kumpanija, buli. Id-dejjaq taħdem għall-kumpanija, għara tajtiva. Tista' tmur tiftaħ kumpanija għal rasek. Sewa, u dak mhux vera. Mhux vera. Ħares lej il-bambinel, ħares lejk. Le, mhux vera. Meta żaqsejt terġaħad, inti tista' ma taħdimx. Le, mhux ma taħdimx. Taħdem, mela mhux vera. U llum l-lawċ tal-bniedem, imma l-bniedem dejjem. Minħolqu dak lawċ il-kapitalizmu. Le, zobbi, dak ħolqu. Kapitalizmu. Ħolqu għax il-moment li inti titwielet fis-savana fl-Afrika, trid tara kif iż-żob ħad issoppravixxi. Issa, jew ix-xogħol tiegħek ħajkun li taqbad il-lanza u tmur toqgħod tiġi wara t-tigra u forsi t-tigra ta' amik u tmur darbajn waħda. Jew nkella ħadd tmur u toqgħod tiġbor it-tuffieħ u ħaġa oħra. Xi ħaġa trid tagħmel biex tibqa' ħaj. Issa biex tgħix. Jiġifieri ix-xogħol huwa parti mill-eżistenza dik hija fortuna sfortuna. Xogħol imma għandek tagħtih importanza fis-sens qed inħallsek tal-li qed tagħmel u qed nirrikonoxxi il-responsabilità. Irid inħallsek ukoll. Ekku. Imma mbagħad hekk isir il-qlieħ. Il-persuni għandhom ikollhom sehem minn dak il-qlieħ. Għax il-kapitalizmu qlieħ jieħdu kollu il-kapital u x'jagħmel u t-telf ukoll jieħdu. Jiġifieri kemm taf nies. Meta jitilfu ikeċċuk. Meta jitilfu jnaqsu n-nies, żomm waħda. Meta jitilfu jnaqsu n-nies. Meta jitilfu jkollhom imġemma ħafna drabi biex ikunu jistgħu jitilfu. Il-ħaddiem meta jitilfu jitkeċċa. U jispiċċa bla xogħol. Naħseb li hemm mhux naħseb żgur li hemm kumpanija li jaħdmu kif qed tajt inti. Però ngħid għalija. Sistema kapitalista taħdem hekk sistema kapitalista. Le, mhux sistema kapitalista. U jxallek bozza x'iddum tagħmel pipi. Dik is-sistema. Tajjeb, ituk il-production sejjerek, ġifieri hemm wieħed sejrin hekk, ġifieri. X'qed jagħmel dak? Qed iwaħħal xaġa mal-oħra. Prostituti ġew prostituta x'hekk jiġi, tajjeb. Għal dak tajt, ġifieri Allak temmen balla jew min ħolqu biex qosejjerek għal 8 sigħat ma tarax. Sintendi li le. Ma l-fabriki kollha ħafna minnhom. Ma tafx jagħmlu il-rivoluzzjoni industrijali fil-verità mhux il-kapitaliżmu biss. Rivoluzzjoni industrijali trid tmur lejn l-idea li dawn għamluhom il-magni. Dak l-nies. Tista' tagħmel dak il-magna. Tista' tagħmel. Sorry, qed nitkellem fuq hekk. Le, ma jimportax. Jekk dak il-magna, li dak li tista' tagħmel jagħmlu n-nies jistgħu jagħmlu il-magni. Mela n-nies magni. Mhux hekk? Ara, il-magna hija estensjoni tal-bniedem. Sewwa ġifieri meta tara din ir-robot arm. Ta' min ma bniedem, tal-ħaddiem ta'. Estensjoni tal-ħaddiem.
tal-bniedem, hemm bnedmin mhumiex estensjoni tal-magna, estensjoni ta' dik li sara fil-flus. Però il-fabrika mhijiex fenomenu esklusiv għad-dinja kapitalista, jekk tmur anka pereżempju f'pajjiżi soċjalisti fejn kien hemm il-komuniżmu u kienet qed industrializza ruħha pereżempju r-Russja ta' Stalin għall-argwent. Ma dak kellu fabbriki tal-istat, l-istess ġifieri. L-istess ħaġa, mhux kapitalizmu. Le, ma mhux kapitalizmu. Kooperattivi, mhux qed nissuġġerixxi. Ija, ma jekk il-kooperattivi aħna ħanamlu dal-bajros. U għal dal-bajros aħna għandna bżonn 20 ruħ li jgħodu jwaħdu l-bajros. Xorta jkollna 20 ruħ li jgħodu jwaħdu l-bajros u sejrinek, imma għall-inqas inti qed tgħid intuhom biċċa mill-qlieħ għal-fatt li taħxilhom il-ġurnal. Biċċa mill-qlieħ niddiversifikaw ix-xogħol tagħhom, mhux jagħmlu l-ħin kollu hekk, ikunu jafu x'qed jagħmlu. Mux ma nafx kux qed nagħmel radio jew bomba, inti kull ma tagħmel dil-biċċa biss. U meta jmorru t-toilet, ma ndoqqilhomx il-qampien għax ikun qed idumu jagħmlu pipijiet laqqas. Dik li qed ngħidlek illi l-persuna u l-magna u jiktbulhom numri li ta' qabilhom, tax-xif ta' qabilhom ikunu laħqu u jekk jilħquh dak in-numru jieħdu il-flus. Di darba ġrat. Mux darba, le ġrat li xila kon naħdem ġol fabrika u dak il-kapitalizmu. Ija, ma ħu minni perdu jien kon naħdem ġol fabrika. Anka jien kon naħdem. U bat qabżit li. U bdejt nara kif ħanamel biex namel xogħol ieħor. Issa naf min ilu fil-fabrika għalla 40 sena. Kontent, iġveri tkellmu jgħidlek isma' jiena u imbuta. Fidejk, għalija, għalik, għal ħafna nis li naf, il-fabrika mhuwiex ħajja viabli. U tara mbagħad inti imma jiena għalhekk jogħġobni suq ħieles, jiġifieri suq ħieles ħallik jekk trid tagħmel kooperattiv, jekk trid tagħmel il-bixrit kollha ta' issa jien ma' l-kooperattivi naqbel ta' nipprova nibda waħda ġifieri. Tajjeb. U rrid ngħidlek oħra mhux bil-ver ħallik jagħmel li trid, jiġifieri kapitalist kapaċi jiftaħ supermarket. U jagħlaq lil dak li għandu ħanut, mhux vera kif qed tgħid int. Huwa kompetittiv. Tagħmilha romantika, jien nista' niftaħ ħanut, mhux vera, jien niftaħ grocer. Jiftaħ kif qed jiftħu, mhux qed ngħid kontrihom, imma u l-grocer jagħlaq. Hello. Ejja, ma ħanel x'għandu sabiħ il-kapitalizmu jaħtaf kollox. Imma jħallik tiddiversifika. Mhux vera. X'tagħmel bil-ħanut? Ejli x'tagħmel bil-ħanut? X'tagħmel bil-ħanut? Ara, fid-dinja kapitalismu ħanelek saqsejtek domanda, rispondini għalha. Li waħda. X'jagħmel bil-ħanut? Mela, għandek biċċa real estate inti, dak il-real estate, biċċa real estate, għandek ħanut, għandek innaf 60 square meter, li darba kien grocer. Il-lossja grocer falla. Mela, u għalek vera, fil-fat il-mistoqsija tiegħek hija għalfej vera jaħdem il-kapitalizmu, għax jiġri. F'daqqa waħda il-grocer jgħid iż-żob, ma nistax ħabejjena li-kompeti ma da, għandi dal-arfin tan-negozju. Tassumint il-grocer tiegħu il-ħanut, mhux vera, il-grocer jikrih il-ħanut. Kif ma jibqax grocer m'għandux biex iħallas għażil kera, mela l-ħanut m'għadux għandu. Bye. Isma' jekk wara xahar dak il-grocer, mela ħallik jekk wara xahar dak il-grocer għax m'għandux għax daħal kompetitur fis-suq spiċċa m'għandux minn fej juhu 3-4 xhur biex jerġa' jikkalibra ruħu, ma kienx negozjant għaqli hu. Ma kienx negozjant għaqli, inti jiena bidnaqat negozju żgħir li għandi hawn u mnalla huwa suq ħieles għax jiena l-istat żgur id-dulur ma kienx ħajħalli nagħmel dal-podcast u għalhekk jiena forsi daqshekk. Mhux inti m'intix kapitalista. Mhix kapitalist, imma jiena m'iniex kapitalist, imma jiena qiegħed fis-suq ħieles. Kelli xi ħaġa żgħira tal-flus. Għalna xejn dal-mikrofon xejnek u xejn. U bil-mod. Mux huwa qed nitkellem, mhux għax hawn inti x'kien. Le, ma dak il-grocer jista' jkun jien. Jiġifieri jekk il-sabiħ tas-suq ħieles huwa li xi ħadd bħali li kien jieħu gost jaħdem il-Level Malta, imma xtaq xi ħaġa rasu. Jista' jgħidilhom isma' guys, thank you, vera ħadd gost, vera tal-lib, nibqgħu ħbieb, imma ħammur niftaħ xi ħaġa rasi, ħammur nieħu r-riskju. Issa jista' dar riskju jfallili. U mbagħad nerġa' nidħol fis-suq. Jiena il-fatt li għandi l-għażla li nagħmel l-affarijiet li nixtieq hija xi ħaġa li għalija hija għall-qalbi ħafna. Ħafna nies dik l-għażla m'għandhomx. Ħafna nies dik l-għażla m'għandhomx. Imma għalfejn m'għandhomx dik l-għażla? M'għandhomx dik l-għażla, xu huma nies ħaddiema. Imma x'għandhom differenti ġol minn ħadd ieħor? Mhux ovvja li għandhom differenti, ġifieri qegħdin jgħixu flimkien għandhom 3 tfal.
Tajjeb, ma jistawx ilaħqu mal-ħajja, ma jafux sebdu. Ir-raġel dalli ngħidu l jkun mat-tfal irid jagħmel overtime ukoll illum il-ġurnata, u spiċċajna ġifieri, jgħixu biex jaħdmu flok jaħdmu biex jgħixu. Mbagħad darba jsifru u dik il-studju juri ġifieri l-ewwel imorru. Tant ikunu ma jkunux ilhom ma jkunu flimkien. L-ewwel 3 tim ikunu qed jiġġieldu. Mbagħad jagħmlu 3 tim all-right, u mbagħad jagħmlu 3 tim imdejqin li reġa' ġejjin lura. Jien ħanalik x'inhu ż-żob biex nista' nikkritika l-kapitaliżmu. Please do. L-element konsumerist. Il-konsumerizmu, l-iktar ħaġa li tinkwetani li għamilta ċenna li għanti fil-verità, illi inti tara l-dakara strax karozza ħareġ, u inti bħallox tmur u biex tikkompeti miegħu. Tmur tixtri karozza bħal tiegħu jew bħala imma l-modellna upgraded. Competing with the Joneses. Mbagħad tidħol l-flon għall-karozza. Tidħol ma xi ħadd tikkompeti xi kultant anke miegħek innifsek. Naħseb il-bnedmin għax aħna status hemm. Alloċ ieħor iktar modern minn da, ma naqraħx il da. Ma xiex? Badni dwejja, ma naqraħx li il-brief fuqu. Xaqbad bis-serjetà. Ma għax tkun teknoloġija. Naħseb illi dadu il-latest. Sakemm inkun iddeċidejt u perswadejt li nifsi billi tnejjikt ħafna bija nifsi li għandi bżonn liħor li għandu kif ħar. Għax liħor jibqa' mixawl u mhux jintafaw jixal. Taf kif? Li mhux vera ġifieri. Għandi żewġ affarijiet. Ma' one daw in-nies li joqogħdu jixtru l-affarijiet ta' ditta u speċa biex jieħdu ċertu status mal-bib tagħhom, naħseb dawk qed jiġu scammed. Dawk in-nies dak il-kapitalista qed jirnexxielu jitnejjek bik, inti qed taqa' għal-logħba. Qed joħloqlok bżonn li m'għandekx bżonn. Li m'għandekx fucking bżonn, bro. Qed tifhimni? U nara ħafna nies jiena nkun. Il-logħba. Jiena nkun ma' jiena f'postijiet fejn naf li inti teacher, pereżempju, raġel li naf accountant ta' saħħa tal-argument, u jkollha xi handbag ta' xi fucking 400 euro, bro. Inti all right jew. Nixtieq nifhem iktar meta tkellem dwar il-kapitaliżmu. Jien nemmen li qegħdin f'mument li hawn l-iktar opportunitajiet li wieħed jista' javvanza fil-ħajja. Nixtieq inkun naf x'taħseb dwar persuna li beda negozju, kiber fin-negozju u bil-profitti jkompli investi fin-negozju u jimpjega ammont kbir ta' nies u jkollu il-poter li jgħin ħafna iktar nies. Dak xiġi għalik kapitalist? Huwa kapitalist. Mela, huwa kapitalist, però beda b'mod umli ħafna u hemmhekk ma narax kapitalist u li jkollok il-ħadem. Però jiena nemmen li once li mbagħad tikber, nemmen li l-lieħ li qed tagħmel qed tagħmlu minn fuq dar il-ħaddiema. X'hekk qed tagħmlu? Ħallik l-esti. Neħi il-ħaddiema m'għandekx rieħ. U jekk il-ħaddiema tneħħilhom min jimpjegahom u m'għandhomx ġob. Laqqas, mhux vera, laqqas. Interament huwa vera. Il-mument li jibdew jgħalqu l-kumpaniji, l-impjegati m'għandhomx min iħaddimhom. Jekk jgħalqu kumpaniji għal bżonn tal-kumpaniji, però jien ma jitlux hemm. Le, ma jistax ma jitlux hemm. Hija relazzjoni sembiotika hu. Le, imma jiena biex nirrispondi l-bambinell. Tajjeb, għax sa mistoqsija vera interessanti, il-risposta tiegħi meta l-kumpanija kibret, hemmhekk għandu jinqasam rieħ jgħidulu, sharing, tal-profit sharing jgħidulu. U hemmhekk ma tibqax iktar sistema kapitalista, għax issa l-ġid li qed joħolqu l-ħaddiema mal-proprjetarju jew mad-diretturi qed jinqasam bejn in-nies kollha li qed jipparteċipaw. Dan huwa l-patruni nistaqsu ta' Peppi Zoppardi, allura ħanaraf nirregola ruħi, però għandna il-bambinell li jixtieq jidħol hawnhekk u jagħmel l-intervent tiegħu. Biex nerġa' nsaqsilu mistoqsija fuq li qed jgħid. Follow-up question, inti. Follow-up question. Ġurnalista u għanna. Għaliex jgħidulek bambinell inti. Ila ma meta kelli naħseb xi żied snin, għax kelli xabi nokli u kienu jqabluni mal-bambin. Għax ħelu ħafna. Għax gustuż, vera. Issa, bl-istess raġunar, ġifieri xiġi taqsam il-profitti kollha biex niftehmu. Kollha biex mhux commission base, mhux ittihom percentage żgħir. Jien kifat il-kooperattiva. Imma mbagħad taħseb li bil-competition, eżempju ħansemmi qed tiġini f'moħħ, eżempju Nokia, għamlet ħafna profitti. Ma qasmitx il-profitti, ma xorta fallit. Allura kieku taqsam il-profitti fallit ħafna qabel. Min qallek? Min qallek li jekk taqsam il-profitti mhix inizjattiva tajba biex ma tfalli? Kun hawn nies li mhumiex
bħal kulħadd għandu l-skills tiegħu ħajkun hawn nies li ma jibix l-intrigu li jaħseb f'innovazzjoni li jibda Minti qed taqbeż business. biċċa bil-argumenti għaj li huwa importanti ħafna. Jien mhix qed ngħid li kulħadd għandu jkun l-istess paga. Mhux qed ngħidlek. Jien qed ngħid li inti bambinell għamlu mod li jkabbart il-business tiegħek u għandek bitej ruħ issa jaħdmu miegħek. Mela. Inti in-nies tħallashom jitħallsu skont xi jagħmlu. Inti jkollok l-ikbar paga. Id-direttur. Paga it-tlet darbit daqs. Jiena jekk qed Tini ċans, ġifieri semmek jien nagħmel distinzjoni bejn ix-xogħol tiegħek u jien nkun skrivan xogħol tiegħek. Però fl-aħħar imbagħad meta hemm liħ li sar bis-saħħa tiegħi. Bis-saħħa tal-kennies u bis-saħħa tiegħek. Eżatt, naqbel. Naqsmu equally. Inti jien ħanitkellem. Tgħidli minn fiex investejt, jien investejt lil Le nifsi. mhux apparti hekk, inti ma tistax qatt taqsam il-profitti kollha, inti terġa' tagħmel Le, dak jagħmlu le, żgur. Le, tagħmel investiment ukoll. Allora jien nista' ngħid għamil toxin. Le, hemm ir-regoli ċari fil-kooperattiva kif anka dak l-investiment li tagħmel ikun tal-ħaddiema wkoll. Għax ikun ġej liħ li flok qasmuh, mela jiena fl-aħħar ħadd 50,000 liħ. Imma niddeċiedu bħala kooperattiva li 25,000 minnhom se ninvestuhom f'apparat, dak l-apparat ikun tiegħi wkoll. Għax ħadthom il-flus ta' liħ li qsamna flimkien. Bħal miż-żewġin, meta tiżżewweġ, dak kollu li taqla fi żwieġ, jgħidulkom hija dell-akkwisti. Huwa tagħkom it-tnejn. Aħba li bakem ma naqbilx, imma il-patroni jistaqsu. Mara, jew. Ammur Patroni ġol, jistaqsu ta' Peppi, ħatmur tabbad bibiju. Mela, tlaqna?